Industrija tal-kostruzzjoni hija waħda mill-pilastri tal-ekonomija tagħna u din mhux xi ħaġa li bdiet ilbieraħ. Parti kbira tal-iżviluppi li jsir illum jikkonsisti f'blokok ta' appartamenti li jkun fihom diversi appartamenti u b'hekk l-istess blokok ikunu regolati mil-liġi dwar il-kondominja. Kapitlu 398 tal-liġi ta' Malta jispjega li l-kondominium huwa bini jew grupp ta' bini fejn il-proprjetà jew l-użu jew it-gawdija tal-partijiet komuni tiegħu hija ta' żewġ persuni jew aktar. Li ma partijiet komuni ma jkunux divisibbli, biss il-proprjetà ta' diversi oqsma separati hija tal-istess żewġ persuni jew iżjed. Interessanti l-fatt li żewġ fondi jew iżjed, fejn fond wieħed minnhom ikun sovrastanti fuq ieħor u fejn ikun hemm biss qatt ta' servitujiet tal-fondi fuq xulxin bħal fejn il-katusi jew is-sistema ta' drenaġġ, jew fejn żewġ fondi jew aktar għandhom biss tarax komuni minn barra jew indani esterni komuni. Dawn m'għandhomx jitqisu bħala kondominium. Dan ifisser li meta pereżempju jkollok żewġ mezzonetz jew aħjar mezzanin li jkollu s-servizzi msemmija komuni, dan ma jfissirx li huwa kondominium. Kemm il-darba ma jkunx riżultat mit-titlu li jkollhom, l-isma mill-partijiet komuni għandhom jitqisu bħala li jkunu maqsumin mod indaqs bejn is-siddin ta' diversi oqsma separati, ċwej tal-fondi formati parti mill-kondominju. Peress li din il-liġi ta' fetwa li l-kważi kull min jgħix ġo blok ta' appartamenti, hemm l-ħtieġa li l-pubbliku jkollu għarfien ġenerali dwar kif taħdem din il-liġi. Mod partikolari huwa importanti li persuna li tkun tgħix f'kondominju tkun taf x'inhu huma l-obbligi tagħha lejn il-kondominju, kif ukoll id-drittijiet tagħha. Il-liġi tipprovdi l-ħatra ta' amministratur sabiex jħossib il-kondominju u jirrappreżenta l-interessi tal-istess. Tirregola wkoll kif jittieħdu d-deċiżjonijiet u kif isiru jitqasmu l-ispejjeż fost l-oħrajn. Fundamentali li l-partijiet komuni jitmexxew b'mod korrett u li jinżammu fi stat tajjeb għaliex wara kollox dan jaffettwa mhux biss il-kwalità tal-ħajja tas-sidien iżda wkoll il-valur tal-proprjetà privata tagħhom fil-kondominju. L-amministratur għandu għalhekk responsabilità kbira u għandu dejjem jaġixxi fl-aħjar interess tal-kondominju illi jirrappreżenta. Persuna li taġixxi ta' amministratur irid ikollha esperjenza fit-tmexxija ta' kondominji u għarfien tal-liġijiet u regolamenti applikabbli. Reċentement l-MDA waqfet sezzjoni li tikkonċerna l-kondomini. Is-sezzjoni tal-kondominju li maniġar tal-bini fih dan l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi hija mmexxija minn Andrew Xwiereb flimkien ma' Joanna Xwiereb u Josef El-Katib li jassistuh filwaqt li l-aspett legali huwa f'idejn l-avukat Ryan Falzon. Din is-sezzjoni tal-MDA taqgħad fiha madwar 20 membru li l-koll joffru s-servizz ta' amministrazzjoni ta' kondominji f'Malta u Għawdex. Bejniethom dawn il-membri jieħdu ħsieb eluf ta' binijiet residenzjali u kummerċjali u għandhom snin ta' esperjenza f'dan il-qasam. Is-sezzjoni ilha ffurmata bis-sena iżda diġà wieqgħet xogħol importanti biex tirregola lill-membri tagħha u tassigura li jogħla l-livell u l-kwalità tas-servizz illi jipprovdu lill-membri tagħha. Barra minn hekk, is-sezzjoni qiegħda tagħmel studju dwar kif is-servizz li jipprovdi l-amministratur għandu jevolvi u jittejjeb sabiex jindirizza ħtiġijiet ġodda li għandhom kondominji u s-sidin li jgħixu fihom ilhom il-ġurnata. Filwaqt li din is-sezzjoni ġiet iffurmata sabiex tirrappreżenta l-operaturi li jipprovdu servizz f'dan il-qasam, il-priorità ewlenija tas-sezzjoni hija r-riforma tal-liġi kurrenti li tirregola l-kondominji billi wara li jsir proċess ta' konsultazzjoni jiġu proposti emendi fil-liġi. Fil-fatt, fi żmien relattivament qasir li hija ffurmata t-taqsima, saru bosta laqgħat kemm bejn il-membri kif ukoll ma' entitajiet oħra konċernati.
Is-sezzjoni qiegħda wkoll taħdem sabiex twassal aktar informazzjoni, mhux biss lill-klijenti tal-membri tagħha, iżda lill-pubbliku ġenerali rigward l-obbligi u r-rwol tal-amministratur u tas-sidien infushom. Bil-ħidma tagħha, is-sezzjoni hija konfidenti li s-sidien li jgħixu f'dawn il-binijiet ser ikunu jistgħu jgawdu mit-titjib u qabża fil-livell tas-servizz li jipprovdu l-amministraturi u b'konsegwenza tittejjeb ukoll il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Apparti dan, is-sezzjoni tħares il-qudiem sabiex fil-futur qarib tissaħħaħ il-liġi li tirregola dan il-qasam sabiex b'mod partikolari jiġu indirizzati r-realtajiet tal-lum il-ġurnata u d-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom l-amministraturi u s-sidien. Bekk f'proprjetà Malta ta' din il-ġimgħa se niltaqgħu ma' dawn l-erba' professjonisti fil-qasam biex jarfun aktar dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mal-kondominji. Għaliex huwa meħtieġ lill-maniġjar tal-kondominium? Il-kondominium b'definizzjoni joħroġ mill-liġi tal-Condominium Act. Kondominium huwa fejn numru ta' sidin jaqsmu bejniethom l-użu ta' partijiet komuni ġobinja, kemm residenzjali kif ukoll kummerċjali. Il-Condominium Act jirrikjedi li dawn il-partijiet komuni jiġu amministrati minn persuni jew inkella minn kumpaniji li jiservu ta' amministratur. Wieħed għandu jagħmel distinzjoni bejn il-kelma kondominium u il-kelma assoċjazzjoni. Il-liġi ta' Malta ma semmix fl-ebda ħin il-kelma assoċjazzjoni, però ħafna drabi s-sidien jiġu flimkien jiffurmaw assoċjazzjoni biex ikunu jistgħu jmexxu il-kondominium b'mod aktar aħjar. Skont il-liġi, is-sidien ta' appartamenti ġo kondominju għandhom diversi obbligi. X'inhu madwirijiet u responsabiltajiet ta' dawn is-sidien? Is-sidien ġo appartament ġo kondominium għandhom diversi obbligi skont il-liġi, ma jistgħux naturalment jirrinunzjaw mid-drittijiet tagħhom fl-appartament fil-partijiet komuni. U naturalment ma jistgħux ukoll jbijaw l-appartament tagħhom separatament mill-partijiet komuni. Biex inkomplu nżidu wkoll ma s-sidien ma jistgħux jagħmlu xogħlijiet li b'xi mod jistgħu jaffettwaw il-partijiet komuni jew jikkawżaw xi ħsarat mill-partijiet komuni tal-blokka. Apparti minn hekk, s-sidin naturalment huma obbligati li jħallsu sehemhom mill-ispejjeż li jifforma il-kontribuzzjonijiet li jinġabru minn l-administratur. Huma jattendu għall-laqat sabiex jieħdu deċiżjoni fuq kwistjonijiet li jikkonċernaw il-kondominium bħala per eżempju biex jinħatar l-administratur u jiġu approvati l-ispejjeż ukoll. Il-liġi attwali tal-kondominju ġiet introdotta xi 20 sena ilu u minn dak iż-żmien law Malta nbidlet ħafna, partikolarment kif jaf kulħadd il-pajjiż ra żjieda qawwija ta' kumplessi ta' appartamenti. B'hekk il-liġi attwali tal-kondominju għandha bżonn tinbidel. Il-liġi li għandna fisseħ illum ilha madwar 20 sena. Il-verità hija li saru xi emendi iżda l-emendi li saru mhumiex biżejjed biex jgħinu l-amministratur jopera fid-dinja tal-lum. Il-bini kif nafu qed jinbena ikbar u apparti minn hekk ukoll it-teknoloġija li qed tintuża f'dan il-bini tvarja u tagħmel ix-xogħol ta' amministratur aktar diffiċli. Kif nafu illum insibu apparat ta' CCTV, ta' lifts, ta' fire detection u firefighting systems u ħafna oħrajn. Apparti minn fatt li l-bini li qed jinbena ikbar, hemm il-fatt ukoll illi l-komun innifsu ma dux dak li kien 20 sena ilu,
biex nagħti eżempju il-bjut f'dari kien meqjus bħala komun, iżda llum ħafna drabi l-bjut huma proprjetà tal-penthouse. Apart il-problemi fl-amministrazzjoni tal-blokk innifsu, hemm ukoll il-ħtieġa li l-liġi tiġi mibdula biex tagħmel tajjeb għall-rwol u r-responsabilità tal-amministratur li fid-dinja li qed ngħixu fiha inbidel. Inbidel għaliex ir-riżorsi meħtieġa biex jipprovdi servizz kif jixraq lis-sidien. Kont il-liġi fejn hemm aktar minn tliet kondomini, hemm bżonn li jinħatar amministratur. Però minn meta wieħed irid jaħseb biex jinħatar amministratur? Il-liġi tgħid li meta jkun hemm iktar minn tliet kondomini, irid jinħatar amministratur. Issa mhux dejjem in-nies jaqblu ma' xulxin, xi kultant ikun hemm wieħed li ma jridx iħallas, wieħed ma jridx jinħatar amministratur, wieħed għax ma jgħix hemmhekk. Allura il-partijiet, wieħed mill-partijiet jista' jindirizza is-sitwazzjoni l-arbitraġġ u l-arbitraġġ jinħatar amministratur għall-kondomini. Malli jkun hemm sitwazzjoni fejn hemm kondominium, l-amministratur għandu jinħatar mill-ewwel u tajt għalxiex ir-rwol tal-amministratur huwa importantissimu, huwa li jirrappreżenta l-partijiet komuni, isegwi l-liġi skont il-Condominium Act u jirrappreżenta anke s-sidien. Il-liġi preżenti hemm ħtiġijiet differenti għall-proprjetà kummerċjali u waħda residenzjali u x'jiġri meta l-proprjetà tkun mikrija. Preżentement il-liġi ma tagħmilx distinzjoni bejn proprjetajiet residenzjali u kummerċjali. Fir-rigward ta' proprjetajiet li huma mikrija, il-kerrej ikollu dritt li jattendi u jisemma leħnu fil-laqat li jsiru tal-membri, però ma jkollux dritt li jivvota. Apparti hekk, fir-rigward ta' proprjetà li tkun mikrija, sit tal-proprjetà li tkun mikrija jista' jitlob li l-kerrej iħallas dik il-parti tal-kontribuzzjoni li tirrigwarda l-manutenzjoni tal-kondominju. Ġeneralment isiru regolamenti sabiex jirregolaw b'mod aħjar l-użu tal-partijiet komuni. Però dawn ir-regolamenti kemm huma importanti u għaliex huwa meħtieġ li jiġu maqbula r-regolamenti għall-kondominju. Il-liġi ma timponix obbligu li jsiru regolamenti, però jistgħu jsiru regolamenti sabiex jirregolaw b'mod aħjar l-użu tal-partijiet komuni, l-amministrazzjoni tal-kondominju, tqassim tal-ispejjeż u affarijiet oħrajn. Meta jsir qbil fuq regolamenti tal-kondominju, l-amministratur jirreġistra dawn ir-regolamenti mar-reġistratur tal-artijiet. Dawn ir-regolamenti huma importanti ħafna għaliex b'mod partikolari jservu bħala linja gwida għas-sidien dwar kif għandu jsir użu mill-partijiet komuni u sabiex jsir użu tajjeb tal-partijiet komuni fl-interess tas-sidien l-oħra. X'inhu r-responsabiltajiet tal-amministratur ta' kondominju? L-amministratur għandu diversi responsabiltajiet u jien ħansemmi ftit minnhom. L-ewwel ħaġa rridu nżommu ammend li l-amministratur jirrappreżenta l-kondominium u s-sidien. Jieħu ħsieb il-partijiet komuni u jagħmel dak kollu meħtieġ biex jippreservhom. Apparti hekk sejjaħ laqat, imexxi laqat, jieħu ħsieb li jagħmel minuti, jisegwi dak li deċidew fil-laqat, jagħmel il-budgets, jiġbor il-kontribuzzjonijiet, jagħti rendekont tal-accounts u koll irid jieħu ħsieb li huwa preċiż u li jkollu dokumenti kollha biex jekk wieħed ikun irid jiċċekkja qegħdin hemmhekk. U kemm jista' jkun jara li s-sidien jozzervaw ir-regolamenti tal-komun u dan huwa wkoll fl-interess tagħhom biex il-komun tagħhom iżommuh tajjeb, iżommuh nadif
jipu anka jitellaw il-valur tal-propjetà tagħhom. Il-kull nafu li ħafna drabi jkun hemm kwistjonijiet bejn is-sidien f'kondominium. U li huma l-iktar kwistjonijiet li jinqalgħu bejn dawn is-sidien? L-ispejjeż u l-infieq li jkun meħtieġ li jsir huwa suġġett li jkun hemm ħafna kwistjonijiet dwaru. Aħna bħala administraturi nagħmlu ħilitna sabiex nilħu l-interess tas-sidien kollha. U t-tieni problema hija l-kondominju meta r-residenti s-sidien ma jħallsux il-kontribuzzjoni tagħhom. Naturalment di toħloq problemi għax kultant f'ċertu sitwazzjonijiet l-operat tal-administratur ma jkunx jista' jibqa' jimxi l-quddiem fl-interess tal-kondominju stess. Madankollu niltaqgħu wkoll mal-problemi li s-sidien ma jkunux qed jobservaw il-liġijiet kif ukoll ir-regoli tal-kondominium. Bħala administraturi f'dal-każ aħna li nagħmlu huwa li niġbdu l-attenzjoni ta' is-siti jew is-sidien biex ovvjament ngħinu il-kondominium jimxi l-quddiem u jkun irrispettat ukoll. Niltaqgħu wkoll ma' sitwazzjonijiet fejn jkun hawn problemi bejn residenti ieħor, fejn bħala eżempju aħna ngħidu li hawn appartament u qed jidħollu lill-mamin ta' fuqu, fejn aħna bħala amministraturi ngħinu f'dan ir-rigward, biss però tajjeb li l-wieħed ikun jaf li dawn mhumiex problemi li nidħlu fihom bħala amministratur għal raġuni li ma jikkonċernawx il-partijiet komuni. Amministratur naturalment xogħlu huwa u l-obbligijiet tiegħu huma fil-partijiet komuni. Liema żvilupp jaqa' taħt id-definizzjoni ta' kondominju? Il-liġi tispeċifika illi jeżisti kondominju fejn għandek binja illi fiha żewġ proprjetajiet privati jew aktar u dawn il-proprjetajiet privati ikollhom użu ta' partijiet komuni f'dik il-binja. Hemm eċċezzjoni għal din ir-regola fejn minkejja l-fatt illi ikun hemm partijiet komuni ma jitqiex illi l-binja hija kondominju skont il-liġi. Bħal pereżempju meta għandek taraġġ jew indana esterna komuni, meta għandek servizzi komuni bħal katusi ta' dranaġġ, jew inkella fejn hemm qatt ta' servitujiet li jeżistu minħabba l-fatt li l-proprjetajiet qegħdin fuq xulxin. Min jista' jiddeċiedi biex isir xi tibdil f'kondominju? U dan isir b'vot u tirbaħ il-maġġoranza? L-administratur għandu fakultà li jiddeċiedi għall-ispejjeż ta' kuljum skont dak li jiġi bbaġġetjat fil-laqgħa li ssir minn żmien għal żmien. Kif ukoll fejn hemm xogħlijiet straordinarji jew ċertu xogħlijiet li jbidlu l-partijiet komuni, bħal pereżempju jitwaħħal lift, dawn jiġu deċiżi mill-membri tal-laqgħa li jsiru minn żmien għal żmien. Jista' wkoll jiġu approvati bil-vot aktar minn żewġ terzi tal-membri preżenti għall-laqgħa taħana. U mbagħad hemm ċertu tip ta' xogħlijiet li jirrikjedu li jkun hawn il-kunsens ta' kulħadd sabiex jsir. Pereżempju, jekk jiġi propost li jsir xi tibdil ta' estetika tal-kondominju jew xi xogħol li jperikola l-istabilità tal-bini. Fejn ma jsirx qbil jew xi ħadd mill-membri jikkontesta xi deċiżjoni, il-liġi tagħti dritt li l-kwistjoni tiġi referuta għal tribunal ta' arbitraġġ. L-arbitraġġ jista' jsir ukoll jekk xi membri jħossu li l-ispejjeż tal-kondominju ma ġewx imqasmin b'mod ġust. Jista' jiġi appuntat wieħed mis-sidien bħala l-amministratur tal-kondominju? Iva, il-liġi tippermetti li din issir. Il-liġi tippermetti li jista' jinħatar wieħed mis-sidien bħall-amministratur. Madankollu aħna rridu nżommu f'moħħna li mhix ħaġa faċli meta inti tiġi maħtur bħall-amministratur iġġib magħha ċertu responsabiltajiet. Dana mhux imbilli inti tgħid nista' nkun amministratur, inti trid tkun lest biex tkun informat bir-regolamenti ġodda, tkun informat bil-liġijiet tal-kondominium, tkun informat b'affarijiet oħrajn u liġijiet ġodda li forsi joħorġu. Trid tiddedika l-ħin ukoll, ikollok ħin biżejjed biex tkun hemmhekk preżenti biex tagħmel il-laqgħat, biex tiġbor il-flus, biex inti issegwi anke dawk li ma jikkoperawx. Inti wkoll trid tqis li jekk inti ħa tkun appuntat bħall-amministratur u tkun wieħed mis-sidien, trid tkun lest anke challenges li tiffaċċja jekk xi ħadd ma jridx iħallas se tagħmel inti
ma tistax tagħżel liġi nagħmilha imma liġi ma nagħmluhx mhux ħassegwih, ħajkollok konflitti ovvjament għax inti trid tindirizza l-pagament li huwa dovut lil kondominium. Għalhekk ikun ideali u nissuġġerixxu li dan ix-xogħol isir minn persuni li għandhom esperjenza f'dan il-qasam. Bla dubju hemm lok fejn il-liġi eżistenti tal-kondominju tista' tissaħħaħ. Is-sezzjoni tal-kondominju fih dan l-MDA bdiet proċess ta' konsultazzjoni ma' entitajiet varji biex tiġi emendata l-liġi eżistenti sabiex tindirizza r-realtà tal-lum u d-diffikultajiet li ltaqgħu magħhom amministraturi bħal dawk li semmew f'din intervista. Il-proċess huwa fi stadju bikri ħafna iżda kien hemm rispons tajjeb ħafna u l-membri tas-sezzjoni qegħdin iħarsu l-quddiem sabiex itejbu l-kwalità tas-servizz li tingħata mill-amministraturi f'pajjiżna u fl-istess ħin il-liġi tkun aktar aġġornata.